Ejla tajba b'ftijaj, kif intom kollossew? Mara, f'dejja għandi lil Whitney illi kienet diġa miegħi kontra Sassuolo ovvjament. Ma kux nassek bid-daħħa bħalma konda kienar. U għandna wkoll il-ħabiba tagħha diesema Fate. Aħna ngħidula Fate of Five. Ġifieri ngħid titkellimha, irid jgħidilha Fate of Five. Jekk ma tgħidulix Fate of Five ma tirrispondi bħalkejju. Kif intom kollossew b'ftijaj? Nishtiq ngħidilkom nagħtikom il-lejla tajba, ovvjament kemm minn nistgħu u anke mhumiex, rispett kollu konna ħafna ħjar mill-Inter. Għaf forsi ħansib interesti li jgħidulu le mhux veru, għandek kull dritt, però jiena rajt logħba li mill-inqas għamilna 60-70 minuta aħjar mill-Inter. Ta' min infakkar illi biss fl-ewwel taqsima 13 il xutt. U skont il-kummentatur ta' dażin qed ngħid tal-Pier Luigi Pardo. Dan qal li l-aħħar darba li l-Inter għala 14 xhud f'partita mhux f'taqsima imma f'partita kien kontra l-Juventus li l-Inter spiċċaw rapport partita bl-iskor ta' web xejn. Ma kienx il-każ tal-lum. Sewwa u ngħidu l-verità kollha. Meritatament irbaħna ma sraqna xejn. L-ewwel taqsima kellna biżbisna l-qwa tlieta erba' bogħod minn fuq. U nerġa' ngħid ma niżerqu xejn. Fit-tieni taqsima bdejnija b'mod kif spiċċajna l-ewwel waħda, jiġifieri fum. U ġew waslu żewġ gowls f'ftit minuti permezz ta' Rafa Leao Bilwis. U permezz ta' Olivier Giroud illi qed jopeġi jiskurja fid-derbis. Għamilha s-sena l-oħra b'żewġ gowls u raġa' illum qal li jrid jiskurja fid-derbi ta' min infakkar li konninna ma nirbħu d-derbi bil-Milan Home mis-sena 2016. Sitt snin. U waslet rebħa meritata ta' 3-2. Nammetti li x'kien l-Inter skurjaw it-tieni gowl li ġie kif ġie f'azzjoni waħda. Nista' tgħid naħseb l-ewwel azzjoni tal-Inter fit-tieni taqsima, bil-gow ta' Dzeko il-partita reġgħet infettet. U hemmhekk kienu l-momenti fejn l-Inter kellhom iċ-ċans iġibu drop. Kieku ġabu drop ma kienx ikun ħaqhom u ma kienx ikun ħaqna aħna speċjalment, però dak huwa l-futbol. Ma kienx il-każ, il-każ kien illum rebaħ minn kellu jirbaħ. Ma nistax ma ngħidx u forsi nista' jkun li xi ħadd ħajjiddejjaq biha, però ma nistax ma ngħidx grazzi Hakan Çalhanoğlu. Grazzi mill-qalb. Grazzi mill-qalb. Għax minn żbaltijak li ġi l-gow tal-1-1. Minn żbaltijak li tfajt il-ballun bla doċċ fin-nofs u l-kbir Sandro Tonali li prefera lill-Milan għall-Inter. Reġa' wera xi plejeru, ballu li Leao u Leao bixxellug jagħmilha 1-1. Jew wejt, ħajda wejt biex nibqgħu nitkellmu fuq il-Malti. Mill-bqija m'għandniex xi ngħidu. Mainjan Gowler incredibly. Incredibli! U x-sena l-għora għada l-aqwa goalkeeper ta' Serie A. U bla dubju kif qas jerek dis-sena juħadha l-aqwa goalkeeper naħseb tad-dinja. Għax ma narax aħjar minnu u mhux għax tal-Milan. Assolutament le. Mill-banda l-oħra Leao huwa alien. U għal min supporters Milanisti li għandu l-wiċċ imma qadar il-Leao nispera li wara llum il-ħal jenalaq. Ma tistax ta' ġizlat, għanda ħada bekbira li ma labx id-derbi l-lum, ħada bekbira li ma labx id-derbi, provajt infiemu, ma ta' ċkem beka. Issa għati jasab biex forsi jilab id-derbi liħor, li ħajkun fi fran, post li kolla ħaddaħal minn l-Inġerja, ħada bekbira, jgħri tara. Mil-banda l-oħra ovvjament, Leao, għalien, għara mi jgħid kontri, kif tista' tgħid kontra Leao? Kif tista' tgħid kontra Leao? Dallu bħzina jkollu kulħadd, anka Messi, anka Ronaldo. Fi żmienhom meta kienu l-aqwa, jew anki Mbappé u Haaland ħabħa issa, ħansemmi lilhom. Però Leao m'hemm xi tajt fuq uħlif, xi ġmiel. Dan illum spiċċa antiċipa lil Skriniar li huwa wieħed mill-aqwa defensuri li hemm fil-Kampjonat Taljan. M'hemm xejn Skriniar miegħu. Barella illi kien qiegħed imqabbad biex jimur ma' n-naħa tijaw u koll l-istess ma' meċej. Ħabba Leao.
għax Leao flimkien ma' Teo, però Teo llum kien iktar lej defensiva. X'kien irid jattakka attakka. X'kien irid jiskurja skurja. Dik hija l-verità. M'għandix aktar xi ngħid fuq din il-partita, ħlief Pioli's on fire. X'champion ieħor illum bil-formazzjoni perfetta. U għalhekk gergirt ma' Sassuolo li kien hemm ħafna players minn fuq il-bank. Nifhem tnejn jew tlieta dik kienet il-mara. Il-mara dejjem dejja l-ħares ma tkunx hi. Ovvjament allura Pioli ħaqqu vot kbir illum bħalma ħaqqu vot kbir il-midfield. Ben Nasser u Tonali. Xi ġmiel ta' players daw. Xi ġmiel ta' players daw. Illum id-difiża kienet daqsxejn mhux daqshekk. Speċjalment Tomori illum ma tax laqatni. Però xorta. U dik il-għare wkoll ma tax laqatni, ma stax ma semmiex. Però llum pereżempju nfaħħar il-Messias mhux tagħmel xilba kbira, ta' però kien aħjar mis-soltu. Però dik hija l-verità. Niltaqgħu għall-logħba li jmiss il-ġimgħa d-dieħla fejn ovvjament nitkellmu fuq il-UEFA Champions League. Intom il-video qed taraw it-tnejn allura ovvjament qed ngħidu mhux il-ġimgħa d-dieħla però jumejn oħra. Jien ovvjament qed nitkellem is-sib, qed nirrekordja s-sib dan għadni ovvjament bid-daħħa wara d-derbi eżatt il-mara qed tagħmel lill-mossibqa issa biex tipprova ddaqqaqni. Hija normali, però llum l-ebda mossa ma ġibna ħażin ovvjament wara r-riżultat. Ħanħallikom l-aħwa. Forza Milan dejjem u niltaqgħu għall-video jew. Ciao ciao. Mela, ejja ħalli nibdew billi nifraħ lill-ħabib kbir tiegħi tlejtin u lill-Milanisti tas-suċċess mistħoq illi kellhom. U ngħidilkom ukoll illi dal-video qed nirrikordja litteralment għandi kemm deħel mill-Inter Club Malta. Vol diri se jkun wieħed minn dawk il-video żbogi illi drajtuni nagħmel wara xi pudini tal-McLaren fil-Formula 1. Imma llum f'dan id-derbi il-pudini għamluhom id-difensuri. Difiża miftuħa qisha il-port il-kbir. Kif qed tirbaħ il-kampjonat b'din id-difiża? Kif qed tirbaħ id-derbi b'din id-difiża? Kif? Kif? All over the place. Fejn kienu d-difensuri fil-gol ta' Giroud u fit-tieni gol ta' Leao? Fejn kienu? Fejn kienu? X'ġara f'daqqa waħda? U kontejli ngħid video wara video wara video fil-logħob tal-ħbiberija, id-difiża, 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 id-difiża. X'għandu jiġri? Għax naħseb anke kun mhux jien li meta kont nilgħab il-five sides. Loba wara loba konna mell-autogos u kol kont nipprova nikkaver jaħsew u jekk hemm bżonn nifqalu siegħu. X'ma jgħaddunix bi żmien u mbagħad is-sabiħa hi illi qatt issib min jgħid l-Inter se jieħdu l-kampjonat ejwa issa neħduh. Il-konfronti diretti ma tistax titlifhom u llum fil-ground ħareġ biċ-ċar illi l-Inter aħna issa neħduh mis-sena l-kampjonat. B'dik id-difiża ma tirbħux il-kampjonat. Apart il-fatt li l-Milan by far qed inaħjar minnha u x'gowl er għandu majnjan ma jsibuħx meġik ma jkal xejn ta' ġab ġis sejf sħin minnhom. Dawn għarridux ninsew il-sena l-oħra Tom Bate 18 punti kien deċiżiv diversi l-oqla rabku permezz tagħhom il-kampjonat. X'ma jkunx wieħed mill-aqwa gowlers li hemm fid-dinja. Aħna alright. Brozovic, il-gol ta' Brozovic inħadem tajjeb kieku jasra, u anke l-gowl iskurja Dzeko, it-tlieta minnej, assistejb ta' Darmian, gol. L-azzjoni tal-gol ma kienux ħżiena imma l-lob, slowest, ballun, massa għajn, miljon pasiva, guys. Taqgħu il fuq tipprova taqbadhom bil-kontrattak bħalma ġilq badnihom. U ejja, mela dan l-lob. Pastu fejt, qed tara li mhux qed tirnexxi, tipprova tivvinta xi ħaġa oħra. Jiddispjaċini l-oħba ma ovvjament għax jien id-derbi inħossa żjed minn kull logħba oħra. Se nkun irrabjat ħafna u ninsab irrabjat ħafna
kif qed nedilkom dan huwa fidu li qed jiġi rikordjat litteralment 10 minuti wara tmiem il-logħba. Volli qed tieħdu fresh post match reaction minn ħadd jgħid. Imma dan mhux lotta title contenders, jiġifieri Inzaghi għandu bżonn jrassi jagħmel, eh? U Çalhanoğlu għax qed nara noti wkoll. Xix jagħtel ipprovaj tagħmel fil-gol tal-imbagħad huma ġabu ħeb wieħed. X'ipprovaj tagħmel hemm? Il-mir itqassa lill-fantasma. Non va, eh? Non va, non va, non va. U ma rridx nimmaġina x'ħaj jiġri nhar l-erba' mal-Bajern, eh? Għax ninsab konvint li min iħob jilab il-karti u l-imħatri Bayern over 3 għax lemmen li sej dawt bunna l-Bayern nik nar l-erba jek sen bqun il-abu l-porkerija tal-oba li labna ma konni xtajjeb tal-lum kien waħjar minna bajfar Ija, oj, bħu nkunu għedna kollo xe? Teo Hernandez, għazziza naqra, se joqot jibġilet ma dan frisu koll, oj. Alright, ċiffi Tom Karta safra t-nej li juma, ma nafxa fi tajlu dan frise, imma... Xejne? Memx ta' mill-ħwa. Ija jibsa li titlef, U titlef derbi bħal ma tlifna, imma ma tistax tagħmel mod ieħor. Jekk kien waħjar minna rridu naħħulhom il-kappellu ngħidulhom proset. Anzi nazzarda ngħid li jekk il-Juventus se jibqgħu jiddaħqu bħal manki qed jgħidilkom ukoll fil-videos tiegħu Mark. L-unika timijiet li jistgħu forsi waqfu l-Milan huma Roma u n-Napli ta' Għax, aħna xej, u l-Juventus, daw ma rridux nisa waħda, ej, l-om ma jitilfu 21 l-loba. Mibqija mandi xinajt l-lu, diri wirja dizastruza, wirja tal-qamel, wirja inaċċettabli, u nispera illi idealment mill-loba li misma l-Bajern, imma fuq kollox fil-loba li mista l-kampjonat ma' Torino, l-affarri tibbidel, għax ma nistawx naffordi għu fallu zjad punti, issa, għax jinkella fuq qoddim se jaħarbu, u bħamma dejjem ngħid, il-kampjonat jintrebaħ mill-konfronti diretti. Alright, qed ngħidha mill-esperjenza x'jien meta niftakar kampjonati fi żmien Hector Cooper fil-bidu ta' snin 2000, konna nilħu niż-żar kollha, niġu għad-diretti u ma nilħux waħda, u hemm konna nitilfu il-kampjonat. Jiġifieri, ma nistgħux nitilfu l-konfronti diretti. U ġat tlifna tnejn, għax jiena li jagħmel Lazio inqisu konfront dirett ukoll. M'hemmx tagħmel, we have to deal with it. Qabel ma nagħla kemm intikom naqra l-paġella tiegħi tad-derby, Handanovic 5, Skriniar 4.5, De Vrij 5, Bastoni 4, kellu tort f'wieħed mill-gowls, Kavrić kilha fbisto ieħor, Dumfries U Barella 5, Brozo 6 għal gol li għamel, Çalhanoğlu 4, meritata, għax dak kien gol deċiżiv li lajna, Darmian 5 u nofs, mhux iżjed, minkejja l-assist li għamel, in-nofs bot li għamel ħobba l-assist. Lautaro 5 xkura kollox ta' assist ta' jibbim ma' għamel xej iżjed, U Korea 5 u nofs. Dzeko 6, Di Marco 5, Mkhitaryan 5, D'Ambrosio u kol senza voto. U jekk irridu nagħtu vot lill-Inzaghi llum jiddispjaċini, imma se jkolli ntieħu vot erba' illa għaliex żbarja l-logħba mill-bidu għax minkej għax jiena ma nafx għalfejn lab il-Darmian meta għandek il-Gosens u l-Di Marco, ma da jew m'għandux fiduċja f'Gosens. Jow il-Di Marco f'ċertu l-om il-gbar ma jaraħx adattat u l-slow build-up u d-difiża għalhekk l-Inzaghi jintieħu erba. Mill-bqija jiena lista naqafha, nerġa' nifraħ lil-Milanisti għad-derbi mistħoq li rebħu,
Nerġa' nifraħ ukoll lil sieħ biċ-ċomba li jhemmin jafkem għal-għalif il-video, ovvjament qed ngħidilkom li intom ġa smajtuh qabel ma smajtu lili għax il-mina labuħu, imma il-video qed nirrekordjah qabel ma naraw il-video tax-xomba. Inħeġġiġkom biex tkomplu ssegwuna sew fuq Facebook u kif ukoll fuq YouTube fejn dan il-programm Mixon Derby Special ser jitla minn hawn u ftit ieħor. L-appuntament tagħna magħkom ser ikun għal qagħda ma' Clayton Zammit fejn iċ-ċomba se jkun qed jikkummenta l-logħba bejn Red Bull Salzburg u Milan. Hija jiena issa naqaf hawnhekk. Inzaghi ara se tagħmel għax ma jistax ikun nibqgħu nagħmlu dal-figuri li qed nagħmlu. Dawn huma inaċċettabbli jekk vera fuq il-karta għandna l-aqwa tim u rridu vera neħdu l-lik u mbagħad ta' diżappunta s-sena l-oħra għaliex kif qegħdin se nkunu qed niġġieldu biex nitlu mal-ewwel erba'. Saħħiet l-aħwa u forza Inter nel bene e nel male. Tudu ħsieb.